Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delia se jieħu passi dixxiplinarji kontra l-Moviment żgħażagħ Partit Nazzjonalista l-L-Mżpn wara nieda kampanja sabiex Adrian Delia jitneħħa minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Wara rapporti fil-medja fi stqarrija s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Zammit Dimech ikkonferma li l-membri tal-L-Mżpn se jidhru quddiem il-Kummissjoni Etika, Dixxiplina u Mezzi Soċjali. Zammit Dimech li qed ikun irrappurtat li qed jimxi fuq ordni ta' Delia qal li ħarġet direttiva lil ferat, inkluż l-L-Mżpn u lill-Kumitati Sezzjonali biex ikun hemm il-kollaborazzjoni ta' kulħadd u li d-diskussjonijiet dwar il-qagħda preżenti tal-Partit isiru internament fl-organi interni tal-Partit stess. Qal li għamel komunikazzjoni mal-Eżekuttiv tal-Mżpn biex jiġi irtirat il-filmat u l-istqarrija, iżda dan baqa' ma sarx. Malli ħarġet din l-aħbar, id-deputati li sfiduċjaw lil Adrian Delia ħarġu stqarrija u ddefendew liż-żgħażagħ tal-Mżpn. Fi stqarrija qalu l-attitudni u l-aġir ta' Adrian Delia mhumiex denji ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Qalu li Adrian Delia joħloq il-firda fil-Partit Nazzjonalista minflok jassumi responsabilità politika u jwarrab bil-kwiet. Għal Adrian Delia, min jazzarda jesprimi opinjoni differenti minn tiegħu għandu jiġi mwarrab, meddet u majjar, saħqu d-deputati nazzjonalisti ta' Kontra Delia. Qalu li l-Partit Nazzjonalista għandu qudiemu żewġ għażliet, jew ikollu kap tal-Partit li jaqgħad, jew inkella jibqa' kap tal-Partit li jifret u li jrid joħnoq il-vuċi taż-żgħażagħ. It-tnejn l-Mżpn qabdet ftit żgħażagħ u l-kol qalu kelma kontra Adrian Delia sabiex ma jibqax kap. Il-filmat li tella fuq il-paġna tal-Facebook tal-Mżpn niżżel rabja anki fost membri tal-Mżpn li ma qablux ma' din il-kampanja li bdiet sabiex Delia jitneħħa minn kap. Fil-filmat iż-żgħażagħ tal-fazzjoni kontra Delia qalu l-Partit Nazzjonalista mhux immexxi minn tmexxija serja u jixraqlu jkollu direzzjoni. Iż-żgħażagħ ta' Kontra Delia qalu jridu bidla fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista.